L-lum ħajdukom f'Owrjati hawnhekk għandi dawn l-istatwi tal-magħmulin mill-tafal u huma magħmulin minn wieħed raġel li jagħmilhom li. Hawnhekk għandi sett ieħor mix-xieħiena magħmulin mir-reżna huma stil Taljan. Hawnhekk għandi ġbija sagra huma stil Taljan magħmulin mir-reżin ukoll. U mbagħad hawnhekk għandi l-Knisja dina magħmula minni jien nagħmilha narma u nagħmel affarijiet. Mbagħad kull mara ngħidilkom il-wirja tiftaħ mid-9 sa nofsinhar sas-6 sad-9 ta' filgħaxija u jekk tiġu nieħu pjaċir ħafna nagħmilkom xi oħra jiena